Illu ħanibdew is-seklu 19, is-seklu 17, skużani. Is-seklu 17 ikopri minn dik id-data sa dik id-data. Okay? Titfixklux? L-ewwel seklu kien mit-twelid ta' Ġesu sas-sena 100. Tajjeb, kull darba nimxu hekk, mela s-seklu 17 huwa minn 1600 sal-1700. U nibdew biex għal darb'oħra rridu nkunu konvinti tajjeb illi l-istorja ma nsibux biss interessanti imma importantissima. Alla jrida tkun fid-dieta ta' tagħlim li aħna nirċievu. Salm 44 pereżempju jgħid u Alla aħna smajna b'udnejna. Missirietna qalulna li ma xogħol għamilt fihom f'jiem il-qedem. Għax bix-xapla tagħhom stess ma possessawx l-art. U drieħhom stess ma salvhomx. Iżda idek il-lemminija u driek u d-dawl tal-preżenza tiegħek għax int iffavorejthom. Waħda mill-lezzjoni kbar tal-istorja allura hija meta aħna ħarsu lejn il-passat u naraw kif Alla permezz ta' nies dgħajfa tajb kapaċi jagħmel meravilji. Kapaċi jagħmel meravilji. Bħalma ta' l-art imweda l-Iżraeliti. Meta l-art kienet okkupata minn ħafna ġnus ikbar minnhom. Frattant Alla tajjilhom għax iffavorihom. U dana smajnih b'udnejna li ma xogħol għamilt fihom. Meta aħna ħarsu lura nifhmu kemm ta' bilħaq Alla huwa favur niesu biex iberikhom. Ħanibdew mela allura naraw x'kien qed jiġri fis-seklu 16 tajjeb minn żmien ir-Riforma bdew jiżviluppaw id-denominazzjonijiet prinċipali. Denominazzjonijiet huma gruppi ta' Kristjani tajjeb illi għandhom ċertu laqam għaliex għax iżommu ċertu tagħlim. Però il-Luterani allura għax isegwu t-tagħlim ta' Luteru. Riformati tajjeb nies tipo bħalna illi fil-teoloġija tagħna, fit-tagħlim tagħna aħna Kalvinisti, tajjeb Presbiterjani jixxiebħu, però għandhom tip ta' tmexxija tikka differenti. Tajjeb l-Anglikani meta l-Anglikani bdew anke bil-missjonar tagħhom fl-Amerika u pajjiżi oħra, tajjeb f'dawk il-pajjiżi bdew jissejħu Episcopalian. Knisja mmexxija minn isqfijiet u mhux mill-Papa, tajjeb u koll Battisti. Baptist, tajjeb nies allura illi imlaqminek għaliex waħda mill-dottrini li huma magħrufa għalija hija illi wieħed jisma' l-Vanġelu jemnu tajjeb jistqar il-Vanġelu allura jitgħamed. Tajjeb u allura niġħdu bir-raġun il-Magħmudija tat-Trabi. Ovvjament il-Battisti laqas jemnu li l-Magħmudija ma taħfirx nubiet imma huwa il-fidi sempliċi fi-Kristu u s-sakrifiċċju finali tiegħu fuq is-salib. Tajjeb? Bil-mod tagħhom il-Protestanti żammew mal-prinċipju bażiku ad fontes. Jeħtieġ immorru lura f'ras il-għajn. Tajjeb? Għandek l-ewwel 15-il seklu li bil-mod il-Knisja bdiet sejra lura bħal Grunge. Tajjeb? Mbagħad dħalna fil-Dark Ages, tajjeb fil-Middle Ages illi l-iskrittura kienet pjuttost moħbija, pjuttost ma jafux fiha nies. Anke ħafna mill-kleru kien illetterat, kienu żminijiet korroħ, kulħadd jammetti li kienu żminijiet korroħ, tajjeb. U allura il-Kristjan Evanġeliku llum għal kull ħaġa li jisma' jekk hu Kristjan matur jgħid minn fejn ġejja din ħaġa. Tajjeb irid imur lura f'ras il-għajn. U allura il-prinċipju sola scrittura. Tajjeb? Il-Protestanti kollha jemnu f'din il-ħaġa, però mhux kulħadd jirnexxielu japplika dal-prinċipju bl-istess suċċess. U din nifhmuha. Aħna bnedmin tad-demu l-laħam, mhux kulħadd għandu l-istess grad ta' illuminazzjoni mill-Ispiritu Santu, tajjeb? Kapaċi nkunu inkonsistenti bħalna ngħidu mod u bemilna nagħmlu mod ieħor, però ċertament Alla jridna illi dak li nemnu kentu u mhux l-invenzjonijiet tal-bnedmin. Dan huwa li propjament jagħmilna evanġeliċi illum il-ġurnata.
il-Protestanti dak iż-żmien ukoll ikkonsidraw ir-Rumaniżmu bħala apostat. Ma qalux li nistgħu nillapazzaw ftit, nirranġaw ftit u nistgħu nkomplu. Aktar ma għadda żmien, aktar sar magħruf illi impossibbli nies bħal Luteru, Calvinu, Zwingli, Knox u oħrajn illi jibqgħu fil-Knisja Kattolika. Rridu ngħidu l-Knisja Kattolika kaċċietom, skomunikatom. Meta rathom daqshekk rashom jibsa li jridu jkunu daqshekk bibliċi, tajjeb, u allura huma aktar sabu l-ardir, aktar sabu l-kuraġġ jgħidu d-dinja knisja falsa. Knisja qed taħbi l-Iskrittura. Knisja li toqtol nies bħal William Tyndale għax traduċa l-Iskrittura u prova jagħtiha lin-nies biex jaqraw fil-lingwa tagħhom stess. Din il-Knisja tal-Antikrist. U infatti il-Papat, il-Papacy, tajjeb, il-kol kemm huma anke qabel ir-riforma kien hemm nies illi qalu definittivament illi l-Papa huwa l-Antikrist. Jiġifieri daqshekk kien hemm din il-dikotomija, din il-qasma fil-fehma tan-nies. Dak illi beda Luteru kien hemm nies oħra eroj għal pajjiżhom jew fil-qasam fejn ħadmu. Illi għalkemm illum kważi isimhom insejnieh jew ma nafux bih, għamlu xogħol denju, għamlu xogħol ta' nies dixxipli vera ta' Ġesu, fosthom dan Jiri Tranowski, tajjeb, illi fil-ħajja qasira tiegħu in-nies tawh il-laqam Luteru tal-Islavi. Tant kien attiv, predikatur, kien attiv fil-Bohemia, il-pajjiżi tafu l-mażminijiet jinbidlu, dak iż-żmien kienet il-Bohemia, il-Moravja, il-Polonja u l-Slovakkja. Bħal dawn in-nies kien hemm fil-pajjiżi kollha Ewropej. Li beda jiġri aktar ma bdiet taqbad il-riforma u magħha wkoll il-bidla fil-mentalità permezz tar-Renaxximent, Renaissance. Tajjeb, il-ħajja tal-Ewropej bdiet tinbidel għall-aħjar, kien hemm bidliet anke fl-arti, fil-mużika, fil-letteratura. Jekk nikkonċentraw fuq l-arti peress li dik li żed interessani l-iktar jiena. Hemmhekk għandna l-pittura ta' Rembrandt fejn biskuża li għandek dak il-kirurgu qed jagħmel din lezzjoni ta' l-anatomija, qed jiftaħ dak il-katavru biex l-istudenti segwu u jitgħalmu minnu. Dak huwa attwalment portrait ta' dawn in-nies li kien jiġri kien illi ħalsu biex jagħmilhom ritratt tagħhom. Flok ma l-arti baqgħet esklusivament arti reliġjuża, penġu qaddisin jew affarijiet hekk, tajjeb, l-arti baqgħet żdiedet u saret aktar umana. Dal-portrait ta' Rembrandt imma wkoll beda ġeneru ieħor ngħidulu interior painting. Speċjalment fost l-Olandiżi fejn ir-riforma kienet qabdet sew, ħafna artisti bħal Vermeer, dinja ta' Vermeer, għandek dik it-teknika sabiħa, dik id-dawl, tajjeb, però wkoll fil-mużika kien hemm imbagħad aktar tard deru ġenji kbar fil-mużika bħal Bach, Handel, il-ħallina l-Messija, vera, il-Messaja ta' Handel, jekk ma smajtuwiex qed titilfu xi ħaġa. Hija meravilja, kitibha fi 3 ġimgħat, da ġenju. Għandek sa'tejn ta' kant u mużika biblika tal-għaġeb. Forsi smajtu bil-Halleluja. Alleluja, alleluja, dak ta' Handel. Brahms, biċċa bija kienu luterani dawn il-mużiċisti. Tajjeb, l-arti wkoll baqgħet għaddej anke ġenru pereżempju still life, l-still life, bdiet mir-riforma law, għaliex? Għax dawn l-artisti li sta kienu evanġeliċi, tajjeb, għalihom kienet idolatrija li ipenġu
immaġnijiet reliġjużi. U allura raw is-sabiħ u raw anke l-opra tagħna f'affarijiet ta' madwar. Din in-natura morta, pereżempju, affarijiet li sabu fil-Ċina. Vera hemm il-laħam, hemm il-frott, l-still life. Illi bdiet riżultat tal-riforma. U anke l-floral painting. L-Olandiżi kienu famużi għal dak id-dettall, kieku tara fil-qrib dik il-pittura tara li hemm dudu. Tajjeb, kollox fid-dettall hemm forsi il-ħtar tan-nida, kollox impenġi tal-ħaġa. U koll il-landscape. Il-landscape bdiet ukoll minn dakinhar tajjeb illi ħarsu, dawn nies ħarsu madwarhom u raw il-grandizza tal-gluqa Alla anke f'affarijiet sempliċi ta' madwarhom. Da kollu devut bħala riżultat indirett tal-riforma. Anke fix-xjenza kien hemm avvanzi fix-xjenza u tibda l-era moderna. Minn wara r-riforma tajjeb bdiet l-era moderna anke fix-xjenza. Tajjeb fil-Medjuevu kważi kien hemm xjentisti però ma kinux tajbin. Tajjeb issa għandna nies bħal qegħdin tarfuh da? Minu? Smajtu bih żgur? Sir Isaac Newton, tat-tuffiħa. L-iskopra, l-iskopja, l-istabilixxa u kitab dwar il-liġ tal-gravità, però dana Sir Isaac Newton kien tipo ġenju wkoll, kien matematiku, physicist, astronomu u anke teologu. Illum il-ġurnata naħsbu jekk inti temmen il-Bibja mela m'għandek ebda karriera fix-xjenza, għal kontrarju dakinhar il-Bibja u x-xjenza kienu ħbieb. Kienu ħbieb u għandek nies bħal Sir Isaac Newton illi kellhom interess kbir fiż-żewġ oqsma. Għaliex? Għax raw il-Bibja miktuba b'ispirazzjoni mill-Ispiritu Santu, allura tajjeb nisimgħu minnha. Imma wkoll raw l-ordni ta' madwarhom il-ħolqien li huwa wkoll emil tagħna. U allura tajjeb nistudjawh. Tajjeb allura għandek mhux biss lil Sir Isaac Newton imma nies famużi oħra bħal Robert Boyle, Antoine Lavoisier, Leonhard Euler, Michael Faraday, inventur kbir, James Clerk Maxwell, Gregor Mendel, tajjeb Arthur Compton u ħafna xjentisti illi kienu imdakkra sew fit-tagħlim nisrani. Li ġara wkoll fis-seklu 17 il-każ ta' Galileo. Galileo ippubblika l-ktieb tiegħu Sidereus Nuncius f'dik id-data ta' fuq fejn iddeskriva l-osservazzjonijiet tiegħu. Kellu dan benna tat-teleskopju, tajjeb, mhux l-ivvintaħ imma avvanzah aktar teleskopju. Skopra affarijiet ġodda. Dakinhar kienu jafu illi hemm 5 pjaneti. Illum nafu li hemm tal-inqas 8 bid-dinja tagħna wkoll iduru madwar ix-Xemx. Però l-idea kienet illi ix-Xemx u l-Qamar u l-pjaneti iduru mad-dinja. Wara id-dinja hija ċ-ċentru. Galileo kellu fehem oħra mill-osservazzjoni tiegħu induna illi l-pjaneti u d-dinja idduru max-Xemx. Allura għandek xi ħaġa totalment differenti. Il-Knisja Kattolika ma mhux il-Knisja Kattolika biss, prattikament kulħadd kien jemmen l-idea l-antika li kienet żbaljata. Tajjeb? Galileo kien imġiel mill-Inkwiżizzjoni illi jirrikanta, illi jgħid li huwa żbaljat, tifhem, u biex ma jmutx ammetta l-iżbal tiegħu, però mbagħad minn taħt l-sin qal and yet it moves. Għax huma kienu jaħsbu li d-dinja hija stabbli ma titħarrekx u kollox idur madwarha. Però mbagħad and yet it moves. Ma nafx kif qara bit-Taljan, però dan huwa bidu hawnhekk fejn għandna konflitt anke bejn l-ideat żbaljati tan-nies, tajjeb, kontra dawn l-iskoperti fix-xjenza. Allura hawnhekk għandna mument fl-istorja bejn ir-relazzjoni bejn reliġjon u x-xjenza.
Tajjeb, da biex intikom daqsxejn sfond x'kien qed jiġri anke fuq isma oħra. Biex nitkellmu fuq aktar forsi affarijiet li jinteressawna, din id-data hija wkoll importanti għaliex John Smith, predikatur Anglikan li issa sar separatist, ġifieri ma baqax daqstant fidil għal pożizzjoni Anglikana, tajjeb, billi ra u konvinċa ruħu illi il-Kristjan għandu jitgħammed bit-taqdis u kellu raġun, tajjeb, dana għammet l-ewwel Battisti ħansejħulhom hekk, tajjeb, differenti pjuttost mill-qana Battisti li rajna fis-seklu fi żmien Luteru, tajjeb. Dawn il-Battisti li minnhom ħarġu l-Battisti moderni biex niftehmu. L-aktar popolari fil-Gran Brittanja. Tajjeb. Xi ħaġa oħra importantissima hija il-traduzzjoni tal-Biblja bl-Ingliż li kienet ovvjament bdiet mill-Medjuevu kien hemm porzjonijiet żgħar apart il-Latin li kienet maqluba għall-Ingliż, però mbagħad Wycliffe għaniba kollha Tyndale ukoll għamel traduzzjoni jerġa' aktar preċiża. Imma kien hemm oħrajn qabel ma ġiet ippubblikata l-verżjoni awtorizzata tal-Biblja. Fuq il-Biblja 54 skolar ħadmu għal 4 snin fuq il-proġett sponsorjat mis-Sultan Ġalbu. Qabel ma ġiet ippubblikata dak nafuha bħal King James Bible, KJV, tajjeb jew l-Authorized Version, AV, tajjeb, kien hemm Bibli oħrajn bħal Miles Coverdale 1535, Great Bible, Geneva Bible, Bishop's Bible, imbagħad ħarġet il-King James. Tajjeb. Dawn il-Bibli kollha ħafna minnhom kienu bin-notamenti u ħafna notamenti fihom, tajjeb, u sikwit notamenti guess what? Kienu antikattoliċi. Vera? Xi ħaġa li tistennija, tajjeb, rridu jassiguraw li jaqra l-Biblja ħajaqra fit-dawl tal-riforma biex il-lezzjonijiet li kienu ħadu fis-seklu 16 żgur ma jintilfux. Il-Knisja Kattolika reaġixxiet billi bejn il-1582 u s-1610 ħarġet il-Douay Rheims illi kienet il-Biblja bl-Ingliż għal ħafna sekli. Tradotta mill-Vulgata, tradotta mill-Latin, mentri dawn il-Bibli tal-Protestanti inqalbu mill-Ebrajk u mill-Grik kif suppost ikun. Tajjeb, mela, minn nuqqas kbir ta' Bibli, tajjeb, issa il-poplu Ingliż kellu l-Bibja, tajjeb, finalment il-King James Bible qabdeti. U bil-mod l-oħrajn bdew naqsu fil-popolarità sakemm kienet prattikament il-Biblja bl-Ingliż. Tajjeb, sakemm ħarġet imbagħad l-RSV, il-Revised Version, il-Revised Version f'xi l-1880. Tajjeb, imbagħad bdew bil-mod jiġu tradotti Bibji bl-Ingliż. Illum għandna ħafna Bibji bl-Ingliż. Kemm taħsbu li għandna traduzzjonijiet bl-Ingliż illum? Kemm taħsbu? Ejja guess. Kemm taħsbu? Bl-Ingliż, John. 100 kif ngħidilkom 450. 450 traduzzjoni differenti tal-Biblja. Biċċiet minnhom huma tajbin ħafna, jiena dejjem nirrikmanda. English Standard Version li nużaw hawnhekk, jew l-NSB, il-New American Standard Bible, traduzzjonijiet fidili, tajjeb. Però mbagħad hemm oħrajn li tant huma free illi tkun taf u x'qed ikellmek l-Apostlu Pawlu jew inkella it-traduttur illi fettillu jawwiġa jew 450 Bibbja m'għandix bżonnhom bl-Ingliż. Onestament. Illum saret kważi intrapriża finanzjarja biex dak li jkun idaħħal sod. Xi ħaġa tal-mistija vera. Allora jridu nkunu discerning,
narfu li ma bibja bl-Ingliż, jekk tittaqra bl-Ingliż mill-aħjar. ESV, NASB, ma bżonn iżetta prattikament. Għandek żewġ translations tajbin immensament. Tajjeb? Mela, fil-ħin li fadlinna nispera li nibdew u nagħtu daqqatajn serja għal din il-kontroversja arminjana. Min sema biha? Il-kontroversja arminjana. Tlieta biss ollejtu jdejkom, aktar għandi raġuni li ħaniqfu ftit. Tajjeb. Hemmhekk għandna ritratt jew pittura ta' dawn iż-żewġ tirġiel. Wieħed Calvino u l-ieħor Jacob Arminius. Tajjeb. Ma kinux jafu xulxin, avole poġġewhom fl-istess kamra jħarsu lejn xulxin. Meta miet Calvino tad-daqna twila, l-ieħor kellu 4 snin. Tajjeb? Mela, Calvino ovvjament, kif għattilkom ħad darba, kien dak it-teologu straight down the line. Ma naħsibx li hemm teologu illi urina x'talem l-iskrittura b'daqshekk preċiżjoni. Tajjeb? U Jacob Arminius kien pastor u aktar tard professur ta' teoloġija f'Leiden, Belt, fl-Olanda, tajjeb, illi għall-aħħar ta' ħajtu beda qisu jiddubita ċertu punti ta' dottrina li kienu qed jiġu malma fil-knejjes riformati. Tajjeb? Però kien pjuttost riservat, laħaq miet u ma kien ippubblika xejn fuq hekk. Però il-segwaċi tiegħu illi laqmuhom remonstrants, rimostranti. Rimostrare bil-Latin tfisser tipprotesta. Mela dawn ħarġu remonstrants. Ħarġu protesta, tajjeb fejn qalu illi għandna 5 punti illi għandna dubju dwarhom u mhix bibliċi jew le. Tajjeb? U imbagħad aktar tard tlaqqa il-konċilju, is-sinodu ta' Dort, li qegħdin taraw hawnhekk pittura tiegħu. Is-sinodu ta' Dort kien kellu rappreżentanza mhux biss pastors u teologi Olandiżi, ma minn Friesland, dak li llum huwa l-Belġju, l-Ingilterra, Franza. Ġifieri kien sinodu fejn raw l-importanza ta' din din il-protesta u rridu jwieġbu għalija. Dak li llum nafuh bħala l-5 punti tal-Kalvinizmu, tajjeb, mhux Calvinu f'indhom, kienu biss it-tweġiba għal dawn 5 punti tar-rimonstranti meta qalu fuq dawn għandna dubja. Tajjeb, wara meta ltaqa' il-sinodu ta' Dort għal 5 xhur, tajjeb, spiċċa biex ippubblika l-Qwienen ta' Dort. Għandna bil-Malti għal min interessah mhumiex tqal, tajjeb, maqlubin għal-Malti, għal min jifhem propjament x'kienet din il-disputa, dan il-battibek. Ta' dakinhar li għadu ħaj magħna sal-lum. Tajjeb, issib Kristjani Evanġeliċi li huma Arminjani, oħrajn li huma Kalvinisti. Tajjeb? Dan ippubblika dan il-Qwienen, the Canons of Dort. Deċiżjonijiet il ħadu u spjegazzjonijiet biex jgħidu li l-pożizzjoni riformata hija korretta. U r-rimonstranti m'għandhomx raġun. Mela, x'kienu qegħdin jgħidu? Kienu qegħdin jgħidu illi l-ewwel nett Calvino kien għallem bir-raġun illi l-bniedem huwa mwieled mejjed fil-ħtijiet u fid-dnubiet. Mhux Calvino qal din l-Apostolu Pawlu. Tajjeb, il-bniedem mhux biss għandu bżonn għajnuna, imma għandu bżonn reżurrezzjoni, għandu bżonn il-Alla li jqajmu mill-mewt spiritwali, jagħti ħajja ġdida, iweldu mill-ġdid. Menti dawn qalu li il-bniedem għandu bżonn għajnuna, qisu tsobb, imma għandu bżonn bastun jew krozzi biex ikun jista' javvanza l-qudiem. Aħna l-Kalvinisti ngħidu l-bniedem huwa mejjed spiritwalment, huwa katafru. U jekk Alla ma jonfoħx il-nifs tal-ħajja tiegħu fina,
maħniex kapaċi la noqorbu li Alla, la nixtiequ lil Alla u wisq inqas nikkonvertu. F'kelma waħda l-bniedem huwa totalment depravat. Ir-rieda tiegħu, l-emozzjonijiet tiegħu, il-kuxjenza tiegħu huma mnizza u jinsab f'pożizzjoni illi ma jistax u mhux kapaċi iwieġeb għal grazzja tal-Alla. Total depravity. Ir-Remonstranti qalu wkoll illi Calvino għallem illi Alla għażel ċertu bnedmin biex isalvaw qabel ma ħalaq id-dinja, jaf min huma u dawk ħajsalvaw dawk kollha u ħadd ħlif dawk. U din rawa qisha daqsxejn stretta. Flok ma raw li dinja il-ħnina tagħna, il-ħnina sovrana tagħna li Alla oġbu minn massa ta' nies, massa ta' umanità mitlufa fit-tnub, oġbu jsalva għad minnhom. Imma dawruha qalu ir-Remonstranti, qalu illi il-predestinazzjoni kull ma hi illi Alla ittawal fil-futur. Kien jaf illi lino għallinas kellu xewqa. Għallinas kellu daqsxejn rieda tajba, allura lil dak Alla jgħinu biex iwasslu għas-salvazzjoni. Ma dik mi predestinazzjoni xejn, mi għażla xejn, mhux vera. Dik sempliċement konferma ta' Alla meta jara li għall-inqas hemm xi nies illi għandhom xewqa. Il-Bibja tgħallem illi il-bniedem ma jfittix l-Alla, ma jirċaf bih, frattant Alla kapaċi jżurna u jiġbidna lejh. Skont l-għażla tiegħu li huwa għamel mill-eternità. L-għażla hija sinjal tal-ħnina u tal-kumpassjoni tagħha meta ra umanità mitlufa u mjassra għad-dnub. Da' Remonstranti rridu ħanidu hekk qisu benġlu għadaxxejn, rridu jagħmlu għadaxxejn iżjed soft. Illi kif nafu il-bniedem naturali, il-bniedem li mhux Kristjan, meta semmilu li Alla għażel, u allura s-salvazzjoni tiddependi fuq l-għażla tagħha u mhux tagħna bħalma qal Ġesu Kristu, mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott. Darb'oħra l-12 mhux jien għażiltkom it-12. U Pawl qal bħalmu miktub ħabbejt il-Ġakob imma bat il-Eżaw. Allura ma jiddependix fuq li wieħed ikun irid, jew fuq li wieħed jiġri ġifi jagħmel l-isforz tiegħu, imma jiddependi fuq Alla li ħen. Dan ir-Remonstranti dirawha daqsxejn wisq. U allura qalu illi l-għażla hija aktarx il-bniedem. Alla ittawwal fil-futur, kien jaf mi ħajkollu dik id-dispożizzjoni jew dik ix-xewqa u allura mbagħad. Però Alla jagħti grazzja lil kulħadd qal, Alla jagħti grazzja ugwali lil kulħadd, tal huwa ferma kulħadd. U meta tisma' dar-raġunamenti tgħid vera. Mhux hekk għandu jkunu, Alla jagħti grazzja, Alla jagħti ċans lil kulħadd. Tifhem. Però Alla mhu mdjuma ħadd. Alla mhu mdjuma ħadd. Alla mhux midjuma l-edewwa tiegħu li kisru l-liġi tiegħu u vilment jaġixxu kontrih. U allura punt ieħor li l-Remonstranti għanqlu għad-diskussjoni kien li Kristu miet għal kulħadd. Mindu konċ kejken jiena, dejjem ikkalmuni, Kristu miet għal kulħadd. Ugwalment għal kulħadd. Salvazzjoni waħda għal kull min jixtieqha. U allura Alla mhux ħajindaħlilna sejtina il-grazzja, dik il-grazzja ugwali li kulħadd, tajjeb issa stalik. Minnek jiddependi. Tagħmilx użu tajjeb minn dik il-grazzja, jekk turi li għandek rieda tajba, Alla jgħinek iktar sakemm waslek għal fidi. Di mhix il-pożizzjoni tal-Bibja. Il-Bibja tgħallem illi Kristu ħabb il-Knisja u ta' lilu nnifsu għalija
biex għaddisa u jnaddafa bil-ħasil tal-ilma bil-kelma. Semmih Ġesu għax hu jsalva lill-poplu tiegħu minn nubietu. Ir-right type jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Immintom m'intomx minn naġġ tiegħi għalhom il-Farizej. Intom m'intomx minn naġġ tiegħi bħalma diġà għattilkom. U allura din il-dottrina tal-tbattija partikolari li Kristu miet għal ċerta nies, għal min? Għal magħżulin tal-Alla. Li Alla dawk l-istess nies li Alla għażel għalih innifsu, Kristu miet propjament għalihom biex jifdihom u biex jirbaħhom għal Alla. U da qalu din hija daqsxejn ħarxa. Narawha aħjar fl-aħħar mill-aħħar il-Bibja ma tgħidx li Alla ħabb id-dinja illi tal l-ibnu l-waħdini, u allura interpretaw passi bħal dawk jew Kristu ta' li nnifsu bħala fidwa għal kulħadd. Hemm passi li qishom jagħtuk xifhem illi Kristu meta għal kulħadd. Meta wieħed jidħol fil-fond però kollu jikkonkludi illi dawk l-istess nies li Alla għażel, Kristu meta għalihom mhux għal ħadd ieħor. Per eżempju fi Ġwanni 17 jgħid jiena ma nitlobx għad-dinja, ma nitlobx għad-dinja, imma nitlob għal dawk li inti tajtni. Aktar tard imbagħad fil-seklu 17 kien infatti. Meta John Owen, wieħed mill-aqwa teologi Ingliżi, kiteb The Death of Death in the Death of Christ. Għandna fil-librerja hemmhekk ktieb oħxon rajtu naħseb 20 sena ilu jiena, u da fil-bidu qal min jirrispondi l-argumenti tiegħi illi ta' bilħaq Kristu miet għal niesu u mhux għal ħadd ieħor, għal niesu għax ħabbhom, tajjeb, għal min jirrispondini naraw x'nagħmlu hemmhekk. Ħadd ma wieġeb għal tib tiegħu. Ħadd. Ilu miktub aktar minn 300 sena ilu, jekk trid tikkonvinċi ruħek illi ta' bilħaq Kristu miet skont ir-rieda tal-Alla u skont il-patt tal-grazzja tiegħu għal niesu. Għal niesu. Dak kien punt ieħor. Imbagħad ukoll dawn ir-remonstranti ġabuha illi Alla jagħti l-grazzja tiegħu lil kulħadd, jixtieq illi kulħadd isalva. Ma nistgħu nimmaġinaw kemm Alla huwa diżappuntat. Vera, illi ħafna nies mhumiex salvati. Però qalu illi l-grazzja tal-Alla tista' tirreżistija. Tista' tirreżistija. Mentri il-Knisja Riformisti kienu jgħalmu li hija irresistible grace, hija grazzja irresistibbli. Jekk Alla ta' bilħaq għażlek u Kristu miet għalik. L-Ispiritu Santu, allura naraw il-ħidma tat-Trinità hekk il-missier li bejn l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu ħajwaslek xi darba oħra biex inti ta' bilħaq tikkonverti. Biex inti ta' bilħaq tkun salvat. Iva ħafna nies il-grazzja tal-Alla jirreżistuha, però ċertament dawk in-nies li Alla ħatar minn qabel ma nħolqot id-dinja biex jiffurmaw il-poplu tiegħu dawn in-nies eventwalment iċċedu għall-grazzja tiegħu. Ir-remonstranti wkoll ipprotestaw kontra dottrina importanti oħra. Kif tafu aħna nagħlmu illi il-Kristjan veru, Kristjan ġenwin. U allura ħafna drabi mhux jien ma nistax ngħid inti jew inti noddok bħala ħija dimenti li inti mhix fil-modja tal-Vanġelu, però l-qalb jien ma nafix tiegħek u laqas inti ħadd ieħor. Imma dawk illi fajnejn Alla verament huma mwieda mill-ġdid, dawk ikomplu fil-fidi sa tmiem. Il-Bibja ċertament tgħallimha din. Jien nagħtihom ħajta dejjem jgħid Ġesu u ħadd ma jaħtafhom minn idi, missieri ta' omli u aqwa minn kulħadd, ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier. Il-perseveranza tal-qaddisin. Tajjeb, meta dawn il-remonstranti qalu bħalma wieħed jażel illi jemmen bir-rieda ħielsa tiegħu, hekk ukoll bir-rieda ħielsa tiegħu jista' jabbanduna kollox. Jista' jiddejjaq,
jista' jerġa' jibdielu. U allura għandna dit-tip ta' salvazzjoni ta' revolving door ngħidlu jiena, dak li jkun hemm il-bieb fil-lukandi. Illi d-dumja tidħol, terġa' toħroġ, tidħol, terġa' toħroġ. Ħadd tifhem. Il-salvazzjoni tal-Alla mhix hekk. Pawli jgħid li l-logħtijiet u s-sejħa tal-Alla huma mingħajr indiema. Jekk Alla salvak, se jżommok salvat. U se jtik minn mument ta' twelid miġdid ħajtik qalb ġdida illi inti tkun trid u jkun il-pjaċir tiegħek illi inti segwi lil Sidna Ġesu Kristu. Tista' tara allura illi dawn il-5 punti tar-rimonstranti kienu ħanejdu hekk qegħdin jimpurtaw tagħlim Kattoliku Ruman lura fil-Protestantiżmu. Bil-purit. B'xi mod jew ieħor dawn il-5 punti tagħhom huma malma fil-Knisja Kattolika. Verewa. Dan il-sinodu ta' Dort, sinodu ta' Dordrecht fl-Olanda, aħna għal-qosu ngħidu is-sinodu ta' Dort. Iddiskuta fit-tul u studja fit-tul dawn il-punti u ħarġ bid-deċiżjoni tiegħu. Nixtieqkom li tieħdu l-ktieb id-deċiżjoni tagħhom, il-qwina ta' Dort, taqraw bil-mod, żgur li tagħmlu. Jiena naf nies illi ma kinux Kalvinisti, kellmu miegħi tajthom dak il-ktieb u wara tliet xhur qaluli għandek raġun da. Il-verità. Il-verità hija għajdok irreżistibbli għal min jixtieqha, għal min ta' bilħaq u għamallem l-Ispiritu Santu kapaċi jasal biex ħaddana għalkemm tisgarra speċjalment fil-moħħ kburi tal-bniedem mitluf. Għax il-bniedem mitluf jippretendi ġa. Nessejtni tlift il-filma. Okay. Mela, ħan nduru għal xi ħaġa oħra, Marilyn? L-avvanz tal-Protestantizmu fl-Ewropa għanqal ħafna konflitti. Waħda minnhom naħseb li żed waħda ħarxa u twila l-gwerra ta' 30 sena mal-Ewropa kollha li kienet aktar politika mill-reliġjuż. Illum issib ħafna nies jgħidulek tara bil-reliġjon kollu tagħkom kemm qalaw gwerer u mitu nies u hekk, però kien ħafna intriċċi u taħwit politiċi ta' artijiet tajjeb. Kien żmien ukoll meta mbagħad iddeċidew il-mexxejja Ewropej illi dawk l-areas jew dawk il-pajjiżi li kienu Luterani ma ħajkollhom gvern Luteran u jibqgħu Luteran. Tifhem? U allura jekk ħadd mur tgħix hemmhekk trid tkun Luteran. Mentri jekk kienu baqgħu Kattoliċi ħajbqgħu Kattoliċi. U pruvaw isolvu il-kwistjoni hekk. Però dan huwa fatt, ġifieri il-gwerra ta' 30 sena li tant kienet ħarxa li ħafna nies xtaqu u ħolmu li jistgħu kapaċi ngħixu l-fidi tagħna minn ħadd ma jimmolestana, minn ħadd ma jiġi jipprova jarrestana jew joqtolna. Tajjeb, u allura bdiet il-migrazzjoni lejn l-Amerika. L-Amerika kienet ilha skoperta minn Kolumbu xi 125 sena. 1492 xi ħaġa. Tajjeb, skoperta. Kien hemm diġà nies fl-Amerika ta' fuq u t'isfel, mhux vera. L-Inkas u fl-isfel. Fuq kien hemm ir-Red Indians, ġifieri. Però dawna ħasbu li jekk aħna insiefu naqsmu l-Atlantiku li kien ċivwola, ġifieri ħafna minnhom kienu jmutu tul it-traġitt,
Però bħal l-immigranti li jiġu fostna. Jaqsmu mill-Libja għal Malta, ħafna minnhom imutu, però jgħidu wertit, aħjar, għax ma nistgħux nistapot fejn aħna. U dawna hekk għamlu. Il-Pilgrim Fathers ngħidulhom. Il-Pilgrim Fathers jaslu l-ewwel Pellegrini l-Amerika fuq il-Mayflower. Moment storiku l-1620 Mayflower kien il-bastiment li kien bastiment żgħir pjuttost. Tajjeb illi taraw fuqu f'tentattiv biex jgħixu l-fidi tagħhom bla persekuzzjoni. Allura tibda dil-era ġdida ta' Ewropej minn diversi pajjiżi li qegħdin bil-mod il-mod bdew jokkupaw dak li llum insejħula l-Amerika. Tajjeb? Dejjem din il-ħolma li jkollna l-libertà reliġjuża. Tajjeb? U hekk kif waslu hemmhekk, waslu b'ċertu fervur u anke viżjoni missjonarja li għamlu kemm il-tentattiv għall-ewwel l-għajxin tagħhom kien prekarju ħafna anke meta kienet tiġi x-xitwa kienu jmutu ħafna minnhom bil-kesħa. Ma kienux għadhom preparati għal dik l-akkomodazzjoni ġdid tagħhom. Però anke minn kmieni għandek nies bħalma kienu John Eliot, dan il-pastor u teologu Ingliż illi mar missjonarju anke fost il-Pequot Iroquois. Tip ta' Indjani, kien diversi tipi tribujiet ta' Indjani, tajjeb, missjonarju Puritan għal dawn il-Red Indians Amerikani. Tant illi laqmuh l-appostu tal-Indjani. Ġifieri, avolja kienu forsi għadhom daqsxejn żgħar fin-numru, kellhom dak il-żelu missjonarju li anke jilħqu dawn in-nies. L-idea tagħna hija u mi żbaljata naħseb jiena kemm inqatlu Indjani biex l-Ewropej joħdulhom arthom. Vera? U ovvjament mhux kull min mar l-Amerika kien evanġeliku, kien hemm taħlita ta' nies, tajjeb, però dan John Eliot għamel dan xogħol tajjeb, xogħol ta' bravura, illi anke waqqaf skola hemmhekk f'Massachusetts Bay fis-1645. L-ispiritu missjonarju mill-bidu tar-riforma kien hemmhekk u kien qawwi. Forsi ma tafux pereżempju li Calvinu nnifsu bagħat minn għalija 3 missjonarju l-Brażil. Inqatlu martri, però jekk il-riformisti tas seklu 16 ovvjament raw li kull fejn ħarsu madwarhom fil-pajjiżi Ewropej kien hemm nies illitterati mill-Bibja, ma jafux hemm il-Bibja, reliġjużi għandhom il-forma tat-tjieba però imċaħdin mill-qawwa tagħha. U allura kellhom fejn jimirħu u jilħu l-ħaddieħor ta' madwarhom. Aktar fl-Amerika għandna wkoll il-Roger Williams. Dan huwa personaġġ ieħor importanti, pastor Puritani ieħor teologu u dana waqqaf dak li llum sejħulhom il-Providence Plantations. Tajjeb? Illum il-ġurnata nafuha bħala Rhode Island, waħda mill-istati fl-Amerika. Dan baqa' imsemmi għaliex kien favur ħafna il-libertà reliġjuża. Anke wkoll li l-Knisja tkun mifruda mill-Istat. Għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa ġdida, però dak kien champion ta' din l-idea korretta. Il-tmexxija politika Alla waqafha u Alla jagħti gvern lil kull pajjiż. Dik hija istituzzjoni li għandha x-xogħol tagħha biex tara li hemm ordni, biex tara li hemm ġustizzja fil-pajjiż. Immissa l-Knisja hija istituzzjoni differenti li għalkemm qiegħda tgħix fil-pajjiż tajjeb taħt dak il-gvern, il-Knisja ir-ras tagħha huwa Ġesu Kristu. U allura l-Knisja u l-Istat m'għandhomx jitħaltu flimkien. Kull meta tħaltu flimkien u dana beda jsir
b'mod speċjali minn żmien Kostantinu mis-seklu 4, tajjeb, il-Knisja ma wettqitx il-missjoni tagħha kif kellu jkun. Dan Roger Williams insista ħafna illi l-Knisja tkun separata mill-Istat u wkoll illi mal-Amerikani nattivi, ma' dawn l-Indjani li sabu hemmhekk dawn l-Ewropej, jittrattaw magħhom bil-fer. Mhux joqtluhom, mhux jisfruttawhom, mhux jagħmluhom skjavi tagħhom, ma jittrattaw magħhom bil-fer. U din il-pittura hekk teqturi. Li għandek il-Roger Williams qiegħed jitratta kif għandu jkun b'imħabba Kristjana ma' dawn l-Indjani. U wkoll jekk jogħġbok kien wieħed mill-insejħulhom abolitionists illi ried illi l-iskjavitu jinqata'. L-iskjavitu hija istituzzjoni anke minn qabel Mosè, illi bniedem ikun skjav ta' ħaddieħor, illi dana jista' jixtrih u jbiegħu u jagħmel bih li jrid. Dik hija indinjità l-bniedem mhux vera, hija indinjità. Da Roger Williams ħadem ħafna biex ħadd ma jkun skjav ta' ħadd. Ħadd ma jkun skjav ta' ħadd. Tajjeb? Eroj li l-lum huma minsija, frattant kważi minn ma nafu, dawn qegħdin ingawdu llum il-ġurnata mill-ħidma tagħhom. Il-Vanġelu huwa l-qawwa tal salvazzjoni. Il-Vanġelu huwa qawwi. U mhux biss Alla isalva lil dak li jkun, imma jittrasformah u jużah biex anke s-soċjetà bil-mod il-mod tkun trasformata. U dak huwa naħseb jiena il-sejħa tagħna illum il-ġurnata. Ħajkonna nieqfu hawnhekk l-aħwa. Ma lħaqx għamilt il-materjal kollu, ma importax inkomplu il-darba li ġejja. Xi mistoqsija u kumment? Ruth. Għal dak li kont titkellem ta' Calvino u Armandismo, dak ta' it-tulip? Iva. Dak għandek il-5 punti tal-Kalvinizmu kif għadna kienu tweġiba għal dawk l-iżbalji tar-rimonstranti. Il-Kalvinizmu ma għandux 5 punti, għandu 500 punt. 500 punt. Kull men fil-Bibja, tajjeb, aħna nilqawh. Kull men fil-Bibja. U xejn li fil-ħlief il-Bibja. Dik għandha tkun il-pożizzjoni tagħna. Hija stampa mawġa, jekk nisimgħu għand ħadd ieħor li il-Kalvinisti kull ma jemnu 5 affarijiet, mhu veru xejn. Weġibna fis-seklu 17, weġibna għal dawk il-5 żbalji. Tajjeb, imma magħhom nemmnu kull ma hemm fl-Iskrittura. U tajjeb li nżommu kollox fil-bilanċ tiegħu. Tinnotaw, mhux biss lili, imma kull min jgħallem hawnhekk. Tajjeb, illi daqskemm nisħu illi Alla ppredestina lill-bnedmin għas-salvazzjoni, daqshekk ieħor nemmnu li għandu bżonn isir it-talb għal-mitlufa, li għandna bżonn waslum il-Vanġelu, li għandna bżonn il-fidi jeħtieġ li tkun magħxa u tipproduċi opri tajba u dan affarijiet kollha. Tajjeb kollox fil-bilanċ. L-agħar ħaġa meta inti tiffissa fuq ħaġa u tinsal biha. Li Alla tagħna l-iskrittura kollha biex tkun kollha kemm hi dawra riġlejna u fanal għal-modja tagħna. Xi ħadd ieħor? Forsi tispjega daqsxejn fuq il-hyper-Calvinism. Issa ovvjament imbagħad minn dak iż-żmien imbagħad aktar tard, speċjalment fl-Ingilterra, kien hemm min ħamar fl-estrem. Mar fl-estrem. Beda jiraġuna pereżempju la darba l-għażel in-nies. Inut li toqgħod tipprova tevanġelizza, inut li toqgħod titlob għalih dak li jkun, għaliex Alla b'xi mod jew ħajsalvah. Tifhem? Dak huwa żball. Dik hija riżja kbira. Għax kif qegħdin ngħidu, tajjeb, tant qed tara naħa waħda illi nsejt in-naħa l-oħra. Tifhem? Biex ikollok veduta bilanċjata, tittaqra Romani 9. Romani 9 jgħallem il-predestinazzjoni b'mod mill-aktar qawwi. Li ebda Arminjan mhu kapaċi jispjegalek jew idawwara għall-opinjoni tiegħu. Romani 9 hija qawwija ħafna. Ma meta Romani 10, Pawlu juri l-ħtieġa illi hemm bżonn illi nkunu mibgħuda, hemm bżonn illi nwasslu l-Vanġelu dak li jkun.
Għatifem, għax kull min isejħ jisem li jkun salvat. Ġviri, dak il-bilanċ sabiħ. Dik ħansejħu l-analogja fidej. Il-veritajiet kollha tal-Bibja, tajjeb, imħadnin u mill-qwejn kollha kemm huma. Okay? Da bħal meta nikkonsidraw l-attributi tagħna. Ma jistax tgħid Allu mħabba u tieqaf hemmhekk. Allu mħabba safja, Allu mħabba ġusta. Ġifieri Alla għandu l-attributi l-ħara kollha. Illi il-koll flimkien ikollna fema xierqa u adekwata ta' minu u kif inhu Alla. F'ma nira xra, għet l-iskrutinajt il-tisala xroħtax ħafna. Meta jgħid kull min isejjaħ Kristu salvat, dak huma l-enabled to proclaim his name, jew Le, għamek għandna stedina miftuħa. Alla sikwit jagħmilha. Stedina miftuħa. Il-Vanġelu għandna nħossuna liberi. Illi nxandruh il-kulħadd. Ilax il-maħturin ma nafux minn huma. Ma nafux minn huma. U allura għalhekk Ġesu qal mor fid-dinja kollha u xandru l-Vanġelu. Tifhem? Ilax permezz tax-xandi tal-Vanġelu Alla iwettaq id-digriet tiegħu tal-għażla billi attwalment isalva l dawk li huma tiegħu. Tajjeb? Issa għandek is-sejħa esterna illi tasal għal ħafna nies. Qatt tasal għal bnedmin kollha, sal-lum il-ġurnata nafu li miljuni kbar ta' nies illi qatt ma semgħu bil-Vanġelu jew bil-Bibja. Tajjeb? Imma il-Vanġelu jasal għal massa kbira ta' nies, imma meta għandek is-sejħa interna. Is-sejħa interna hija meta l-bniedem effettivament ikun msejjaħ mill-Ispiritu Santu biex iva iħares bil-fidi lejn Kristu u jkun mod il-kapaċità biex attwalment jikkonverti. Okay? ċati